tasbu bis-swit il-ronfo. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' ġimilu tkellimna fuq żewġ espressjonijiet meħuda mid-dinja tal-karti tal-logħob. Din il-ġimgħa se nkomplu nespandu din it-tema tal-logħob, iżda se nħarsu lejha minn perspettiva differenti. Fl-ewwel parti tal-programm, Samuel Kutajjar se jagħtina tarif dwar il-milawba, waqt li fit-tieni parti tal-programm Dwayne Ellul se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma ċirku. Nibdew bil-milawba. Il-milawba hija fenomenu naturali li tiġi kkawżata meta l-pressjoni atmosferika twassal biex volum kbir ta' ilma baħar jinġibed lejn naħa waħda b'konsegwenza li l-ilma baħar jista' jimtela jew saħansitra jiżvojta ħafna aktar mis-soltu. Fil-kelma milawba taffaxxinani wkoll l-idea ta' logħba, bl-erq l-għajn li jiddomina lil din kelma. Hawnhekk naraw kif il-baħar ukoll donnu qed jilgħab logħba partikolari permezz tal-movimenti il fuq u l-isfel tiegħu. Il-verb lab ifakkarni f'ħafna espressjonijiet idiomatiċi. Normalment, nassoċjaw dal-verb mal-idea ta' divertiment. Ngħidu aħna meta wieħed jilgħab bil-ballun jew b'xi logħba fuq il-kompjuter. Wieħed imma jista' jilgħab bid-diskors, jekk daqqa jgħid ħaġa u daqqa jgħid oħra. Tista' tilagħba tal-ħmar biex ma tħallax dwana, jiġifieri tagħmel ta' birruħek li jintiblaħ biex taħrab mir-responsabbiltajiet tiegħek. La qed nitkellmu fuq il-kelma marbuta mal-meteoroloġija, ġieli smajtu lil xi ħadd jgħidlek li t-temp qed jilgħab. Din tingħad meta t-temp ikun instabbli u ma toħodlux kopja. B'mod simili, jekk ħaġa mbagħad ma tkunx qed taħdem sew, nistgħu ngħidu li tkun qed tilgħab. B'tifsiriet aktar negattivi, wieħed jista' jilgħablek daqqa ta' ħarta jew jilgħabek jekk ikun ingannak. Xi ħadd jista' jilgħab bis-sentimenti tiegħek jekk ma jħobbokx kif għandu jkun. Jista' jilgħabha tal-qaddis jekk b'imġiebtu jipprova jagħti l-impressjoni li hu xi anġlu. Persuna tista' tilgħabha mal-mewt jekk tkun bejn ħajja u mewt. Tlaqna issa nisimgħu lil Samuel Kutajjar, ikellimna dwar il-milawba u dwar il-mili u l-fruħ tal-baħar. Fenomenu interessanti ieħor meteoroloġiku jew xjentifiku hija l-milawba. Tajjeb li ngħidu li l-milawba tista' sseħħ kemm fis-sajf u anke fix-xitwa, jiġifieri mhijiex abbinata ma' xi staġun partikolari. U l-ewwel darba li smajt il-kelma bil-Malti għax inti meta tkun qiegħed tistudja xjenza l-ewwel darba li tiltaqa' mal-kliem ħafna drabi jkun kliem tekniku allura jiġi mill-Ingliż. Rajt mill-ewwel assoċjazzjoni bejn il-kelma milawba u logħob għax hemm l-istess serq l-għajn. Il-milawba fil-fatt għandha x'taqsam mal-logħob, il-logħob tal-mewġ kif jimla u jiżvojta. Aħna nużaw il-kliem mili u fruħ. Kif tifforma l-milawba? L-milawba normalment isseħħ meta jkollok ġranet li jkunu kalmi, jiġifieri ma jkollokx riħ, l-atmosfera tkun kalma u ikollok punti differenti fejn il-pressjoni tal-atmosfera naħa tkun għolja u naħa tkun baxxa. Fejn il-pressjoni tkun iżjed baxxa, l-ilma, meta tnejdu ilma tnejdu fuq baħar, sew tnejdu fuq volum kbir ta' ilma, ġifieri ilma baħar. Jiġi qisu kemm miġbud lejn naħa waħda. Allura dan jikkawża il-mili tal-ilma ġifieri fuq dik in-naħa fil-waqt li jikkawża l-fruħ fuq in-naħa l-opposta. Issa kif nesperjenzaw aħna fil-kosti u fix-xtajtiet tagħna, speċjalment dawk li jinsabu fil-baxx bħal ngħidu aħna l-Imsida, Marsa Skala, Marsa Xlokk u Taslima ġieli wkoll u Xemxija ġrat. L-ilma jibda tila pereżempju fit-triq, tifhem u jkun qisu fenomenu pjuttost inspjegabbli sakemm imbagħad tifhem x'ikun qiegħed jiġri. Kif imbagħad din il-pressjoni atmosferika terġa' tistabbilizza ruħha, ikun hemm dak li jgħidulu sloshing bl-Ingliż, jiġifieri proprju il-milawba, fejn inti l-ilma jibda qisu jiċċaqlaq, jimla u jiżvojta il-mili u l-fruħ, issa nispjegaw x'inhu l-mili u l-fruħ ukoll.
U sakemm jerġa' jistabbilizza dak il-livell tal-baħar ikun hemm mewġ li qed jitla' fuq l-art u f'postijiet oħra tara wkoll ġieli rajna pereżempju dajjes żgħar fuq il-blat tant kemm ikun żvojta. Il-kelma mili u fruħ li tiddeskrivi dan il-lob bil-mewġ ħanejdulu hekk. Tirreferi meta ngħidu mili sintendi il-mili tista' tuża anke pereżempju il-mili tat-torti, il-mili ta' flikel, ġifieri huwa oġġett mimli, mela hemmhekk għandek volum ta' ilma iktar minn normal. Il-fruħ huwa l-oppost tal-mili meta għandek dak l-ilma li jkun qisu tbattal ikun mar x'imkien ieħor għal ftit ħin. Fit-tieni rokna tal-programm, Dwayne Ellul se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma ċirku u wara jgħaddi biex juri rabta bejna u bejn il-kelma ċurkett. Minkejja li fil-ħoss jinstemaw simili, mhux dejjem nindunaw bir-rabta diretta bejn iċ-ċirku u ċ-ċurkett, minħabba li għandhom tifsiriet relattivament differenti. Ellul se jkellimna wkoll dwar l-etimoloġija tal-kelma ċirka u se jkompli jixħed dawl dwar jekk hemmx rabta mal-kelma ċirku. La qed nitkellmu fuq it-tema tal-lob, tkun ħaġa sabiħa ngħidu kelma fuq xi lob tradizzjonali Malti. Biex xieraq insemmi l-logħba taċ-ċirku li dari kienet tintlab l-aktar mis-subien b'mod individwali. Din logħba turi s-sempliċità li kellhom niesna, għax meta xi ħadd kien jiddobba xi ċirku tal-metall, ngħidu aħna ta' xi rota li ma tkunx se tintuża aktar, ara ħdlonk joħroġ minnu oġġett tal-lob. Fil-logħba taċ-ċirku, it-tfal kienu jiġru fit-toroq b'dal-imbirek ċirku, immexxi minn xi biċċa wajer twil u jippruvaw jikkontrollawh mingħajr ma jaqa' fl-art. Is-subien kienu jħobbu wkoll jaqbżu minn fuq dar xulxin. Wieħed minnhom kien ikollu jitbaxxa sew u t-tifel jew it-tfal l-oħra jaqbżuh bil-ġirja. Dak li jaqbes imbagħad ikun imissu jitbaxxa hu u jaqbżu l-ieħor, waqt li jtennu l-proċess u jippruvaw ikompluha kemm jistgħu. Din il-logħba kienu jirreferu għaliha bħala bombos. Mal-bniet imbagħad kien hemm popolari l-qbis tal-ħabel u l-passju. Għall-logħba tal-qbis tal-ħabel kien jintuża ħabel twil. Xogħolhom kien ikun li jdawru l-ħabel b'mod li jifforma ark u jaqbdu ritmu, waqt li l-parteċipanti kienu jaqbżu l-ħabel flimkien, meta l-ħabel kien ikun fil-baxx jew imiss mal-art, bit-tama li ma jitfixklux, għax inkella kienu jiġu eliminati mill-logħba. Il-passju żgur li smajtu bih. B'xi biċċa ġibsa kienu jpinġu l-passju f'xi triq jew fuq iż-żrar, iffurmat minn 9 numri li jirrappreżentaw id-9 xhur ta' tqala, u rħilhom jaqbżu fuq bsiq waħda u b'żewġ saqajn u jimmiraw il-ġebla fil-kaxxa tajba. Mal-bniet kien hemm ukoll popolari l-logħba bil-pupa. Tlaqna nisimgħu lil Dwayne Ellul jagħtina informazzjoni utli fuq l-etimoloġija ta' ċirku, ċurkett u ċirka. Il-kelma ċirku għandha ftit tifsiriet ewlenin, mela l-ewwel tifsira hija dik il-forma tonda circle bl-Ingliż u xekk. Bit-tifsiriet estiżi marbutin magħha, ġifieri pereżempju anke dak iċ-ċirku tal-ħadid li kienu jilagħbu bih it-tfal dari u jmexxuh biċċa firga jew fil-diferruwa. ċirku tfisser ukoll l-idea ta' qrubija bħal meta ngħidu dak fiċ-ċirku tal-ħbieb tagħna. Mela qiegħed mal-ħbieb ta' ġewwa li tagħmilha magħhom. ċirku għandha wkoll it-tifsira ta' ripetizzjoni jew kundizzjoni li diffiċli toħroġ minnha, bħal meta ngħidu ċirku vizzjuż, dħalt f'ċirku vizzjuż, jew iċ-ċirku tal-faqar. U tifsira mill-aktar komuni tal-kelma ċirku hija dik li forsi dawk li huma ftit akbar minni jafuha bħala l-kummedja. Il-kummedja, is-circus bl-Ingliż li hawn min jgħidu wkoll ċirklu, apparti ċirku. U fil-ritratt tal-familja ta' din il-kelma li jagħti Aquilina fid-dizzjonarju tiegħu, jagħti Aquilina il-diminuttiv mela ċirku żgħir, ċrejjek, jagħti wkoll il-verb ċerrek mela għamel moviment forma ta' ċirku u iċ-ċerkja, iċ-ċirkonda, għalaq f'ċirku. Kemm huma użati jew m'għadhomx użati ma naħsibx li smajthom daqshekk, imma huma reġistrati f'Aquilina. U mnejn ġejja l-kelma ċirku, kelma ċirku ma rridux immorru wisq il-bogħod kemm nitilgħu sqallija
u nsibuha eżatta il-kelma ċirku bil-Malti u ċirku bl-isqalli. Kelma marbuta magħha anke minħabba l-forma hija l-kelma ċurkett li ġejja mill-isqalli ċirkettu li tfisser imma mhux bħal Malti tfisser ċirku żgħir. Mela fl-isqalli għandek iċ-ċirku il-kbir u ċ-ċirkettu, ċirku żgħir. Imma li jagħmel il-Malti hawnhekk interessanti huwa li qabad dan id-diminuttiv sqalli, ċirku żgħir. U ma ħallikx japplika, ma ħallikx jgħod tal-kull tip ta' ċirku żgħir, dej jaqlu t-tifsira tiegħu għall-ċurkett. U allura ċirkettu tal-isqalli bil-Malti saret ċurkett bit-tifsira biss ta' ring. Fil-fatt l-istess tip ta' l-istess soġġett bit-Taljan anello, u bl-isqalli anellu jew aneddu, jew aniddu. Kelma qrib tagħhom, ma s'issa tkellimna fuq ċirku, ċurkett, u nistgħu naħsbu li ċirka għandha x'taqsam magħhom għax jixtiebħu. ċurkett, ċirku, ċirka, taħsibha l-mara taċ-ċirku, ma le. Iċ-ċirka li tissejjaħ ukoll tonsura tirreferi għax-xir tax-xar f'nofs ras il-patrijiet ma l-patrijiet nassoċjaw għal-aktar biex jifdilhom biss ċirku xar madwar rashom. Din il-prattika kienet popolari ħafna fil-Medjuevu, ma mbagħad fis-sebgħinijiet ġiet abolita mill-Papa. Imma ċirku u ċirka għandhom etimoloġija differenti. Għalfejn, għaliex ċirku għedna li ġejja mill-isqalli ċirku. Imma ċirka ġejja mill-kelma Taljana kjerika, li apparti għaċ-ċirka ta' ras il-patrijiet, it-tonsura, fit-Taljan tirreferi wkoll għal membri tal-kleru. jintasbu bis-swit il-rom